Rajna ġima u ftit tal l partita inġilterra Malta, Fuembli, konna il-kol madwar il ta' televizjoni biex naraw din il-loba. Mijiet ta' Maltin vjaġġaw lejn Ingilterra biex jaraw din il-partita storika. Iżda wara dak il-rizultat ta' tnejb xejn li huwa piuttost accettabli, però accettabli iva u kif. Għaliex aħna immorru suppost so biex nilabu biex nirbħu bil-limitazzjoni t-kollatana. Però wara dik il-loba inqala il-pandemonju. Il-pandemonju minn kommenti l-għataw minn midfielder, player ta' eccellenza, fl opinjon ta' ħafna, li u għandres kemri. Għan niftakrux xqal? Pallobitu għarru għatlifna, najmxie, s-sanaj lek iġifiri skor minimum, ma t-lifna għatli da' bxie. Għajmin. Għajmin. sorry, għajmin. Għajmin, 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 għajmin,

Rishaf is here how I mean fil fil youth system fil fil level ta coaching Malta you need an idea they must not energy night list claim or ma down down need an idea mode of la farito in come to in come to intervista u lilna mentre ja a charmen nis mill MFA u bkna sebahir intervista u lilom mush lilna wa shay min ahna labna u tlfna shi sta unaido lako li adna ndoru kan cross country fil fil pitcho mush lilna tit intervista u tit intervista u da nis li jawaw Però l-Illin ovvjament minn dil-kontroversja ħriġna l-partita t-nejm xejn, ġeja partita oħra nar 3 l kontra Litwania. Prestazzjoni u l-Illin naħseb l-lum ma vera soffrejna, pressjoni enormi, però il-fat l-lum ma soffrejni xħafna, meta għet jikkonsidri l-għanna kontra tim nazjonali inglis, naħseb għanna nkunu daċċa jektar ottimisti għal-partita tal-ġumaddiħla. Ovvjament, metta l-labuttini l-oba internazjonal dajem għahjar, pero, fimni, Aħna nkunu kontenti f'nejb xej, jiena ma nkunx kontent. Aj min vera tajt li ħadni labu ma pal inglisi Pero meta ma t-iprovax t-ikreja attakku, aj min t-sedu, aj min li ma t-ikrejax attakku. Nasse badna għadna l-ura. Nerġana jlek mux il-torta l-players, pero t-torta jlek mux il-futbol malti. Sa' għasbu sew, ġifiri, min, aj min, nemmen li jek musej, musej, musej sir xie t-ibdil, jo xaħġa, għanibqaw fejħana u t-terġaw t-ġuħ 20 sen uħra, u terġaw t-għajdu l-istess minn suħsijietu. Mela, dakin Andres Kembri, mi għaj fil-studio nil-għal il-nomen Darmanin De Maio, president tal-MFA. Fil-ħot il til prezident. su president. Mela, dakin Andres Kembri, smajnieħ, klim ibes, klim mux mistenni, u ezzes il-futbol lokali. U għax feta beraħ dibattitu sħiħ. Issa, emmen jaqbel min maja għabel xmijaw, pero fl-opinjoni ti għaj, pala ġurnalista, għaw kienu commenti ġusti, pero... Il-differenza jili ħattijħor li għal klim simili fil-passat, id-bat id-dar, din id-darba l-MFA u rrit rispet lejn Andres Kembri. Għalli, xini differenza? Le, għax kullħat l-ħagġa kullħat għandu dritta l-opinjoni tijaw. Għalla ħares, kxaħat jespri l-opinjoni tijaw u jħet jihu azzjoni, jena kxaħat jajt xaħġa fuq l-MFA. Nizen xiet jajt, jistaj ma naqbil xmijaw, imma ekk għandu jikun, aħna għanna nirrispetta l-opinjoni ta' kullħat, jistaj ma naqbil xmijaw. U f'dan il-kas li għal-Andre, għal għazat wara l-loba, wara li ġibna rizultat li fl-opinjoni ti għaj kien għacċettabli għafna, għaxkikwat li għabal l-loba mal l-Inglisi li konna għamorru Wembley għaj ma l tal Futunil, konna il-ek għadbi happy with that, bil-rispet kollu li kullħati ġifiri alright t-ħu t imma t-tiftakar minn n madwari dwarri kull fej konti jena, konti jgħed fil-VIPC, t-emmek, l-Inglisi kolla l isma vera l-abtu tajjeb, l-impressioni taħna kienet li l-abtu tajjeb, għalakna l-spazji, zammeni għom l-juskurja goals, vera kiena l-goalkeeper għet jgħed tajjeb ma jgħed kien jgħed l jgħed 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 kien Biex toħlo attak, mux jgħidlek il-coach, tittara l-opponent ħallukx toħroċ mis sistema difensiva dak kif l-pitch, eh? Iva, ma jġifjeri kolħat jġtij jħattakka, kikwinti il coach forse tajd l-om uħorġu jħattakkaw, pero xtajt inti fil-pitch u kif l affarijiet jizvolġu. Aħna miġdu, Kemm li prezident tal-MFF, kemmi li nifollog għal-futbol 30-40 sena, il-Maltin dijem li l-abu, għal u għal-qusow. Unbat niprofaw noħol u għattak. Għafet id-dawru l-kanuni taħħum lejn il-koċ ta' tim nazjonali. Għalix forsi mandu xandremanita. Le, muxu, ma' kritiċi tajjeb, et jajdu isma, il-koċ et forsi et jimbotta l-plejs biex ikunu jaċċettaw kwalsiesi rizultat jittiġi kif tiġi. Jena naħseb illi għedin għuza t-tattika li kiku kull koċ li ħajmur bit malti. Away, wembley Wembley u għastadium id-bilitils ju Pero mbatt kienem ta' Ma' Lituania kienna ħafna ziet possess u ġifiri l loma Ma' ġifiri Iva, messa ekket niddiskutu, ifimni, ektara il-jektara il-rekords tal-rizultati mal-tin f-daw l-ħar t-letin sena ħassib illi 90% of the time in competitive matches. Aħna nitilfu. We are pot 6, pot 6 iġi firi, meta t-timijiet, meta mm -hmm. l-gruppi jiġu imtellajn, għandek minnu pot 1, pot 2, jiġu jirvin u um, uh -huh. malta um, sfortunatament, u għawieħed minn seba, seba pajiz li dejem konna at the bottom group. Iġi te te teoretikament, aħna nafu, li edin nilabu ġo lig, illi memx xaħatti hor pot six bana, edin nilabu f-lig, nikompetu f-lig, fejn nafu l-opponents kolla ta' u ma' aħjar minna u biex titla fil-pot, tit-improvi performance u rizultati tijak. Malta ma sfortunatament, għatmar nexxilna. Imbalix. Issa, għalix hija diskussjoni miftuħa għal-kullħat, għall opinjonijiet ta' kullħat. Dak li fetaħ beraħ, xkem dibi. Iva, fetaħ imma per eżempju, għal, għax ma t-murrux jissaqsu l-ġurnalisti jena, l-biraħ t-lura għamilt. Konferenza stampa. Stidint il-ġurnalisti kolla biex jiġu. Spiegajtilom, spiegajtilom il-sistema ta' il-jud il-jud setup li għanna, il-pjan ta' 10 snin li għanna, u saqsejtum biex ekkiridu jamlu sa suġerimenti, saqsurna jgħajdu u ma nistax najt li ħarret xaħat fej specific li għall nesma, naħseb għed tamlu ekk u għed namlu ekk. Għammet tejt stess illi naħseb għahda mill l-ikbar ostako li għanna, li għahna, we are part-time players, playing in a full-time professional league. U dik, naħseb, et iżomna l-għura mill-li namlu dak il-pass li forsin nkunu nistaw nikkompetu b'da xej iżjed. Id-dijemet, clubs, clubs, clubs. Pero fl-istess mm -hmm. ti kritika l-clubs għal-fat li Eja, nkunu no professjonali, ċaqal u għamlu xaħġa. Ha Ifimni. E e e ma' għuzejt, e ma' xem, jem donna. Għallu, għarħġa ta' minna il-lek fl-Europa minn 54 pajizi jemxie 28-29 professional leagues. Bix zom professional league, tritti kollu għafna flus. Iġifiri. U jiena naħseb, l-MFA mux il-klabs, l fej ma t-istax. Ektejn, tejn iktar. L-MFA jenet billi għamlet l-infrastruttura, iġifiri l-MFA għamlet ħafna, l ħaġa ta' l-infrastruttura li għalija ma t tibda xej, jek mandekx l-infrastruttura. Il-problema tal-professionalizm, ija wahda li jasikina ta' ta' mizzoċ naħat. Ma naħsibx il clubs għandhom il risorsi biex iżommu full-time professional system. Al-kem, jem tlita jew erba klubs, il-top four klubs Malta, illi bil-flus li għandhom meta jipparteċipaw fl-Europa, għandhom budget ħata miljon. Jina nemmen, illi u bil-pag li għedin ħalsu huma bil kontratt li qed ħalsu huma li l-players taħħom, nemmen illi wasal iż-żmien li huma jistaw ħarsu lejn uh, it-tim taħħom u bil-pag li għedin ħarsu jistow joffru il-players taħħom, il-Maltin, li jibdaw jittrejni u fil-ħodu. Issa, ekt fuq player Malti jutajdlu inti l-est li titlaq mis-xol tijak u s-sir professional footballer u din xaħġa li jina milt. ma minnaf. Fri minna għu jidu l-ek leħ, minnix l-est. ma il-riskju u għagbir wiss. Inti fl-ħar ta' xaħr. Titil paga Tiet il-paga. Il-futbol mwix garanti dak. għax t-weġġa, l għax memx dik il-saxħa, dik il-kontinuita, dik l-istabilita fil-klabs. Klabs fil-li għedin għandhom il-flus u fil-li mandomx. Fil-li jġib nida u fil-li jitla. Fil-li għed premier u fil-li... Memx, kik u nispera li le, imma di wahda mil problemi, għalfej għahna ma naqil bux full-time professional. ħafna mil players jekk jissaqsi għom, trejt il-tik għalfej għat l-telef fil-xar, għan players li Okay? Jellik li, ma Għaxi hmm. marħiċ nitlaf il-job. Il, il, il I talentaw. Talentaw. Talen per esempio, Andres Kembri uwa player tajjeb. Hogg uwa player tajjeb. As Assolutament. Taj It... ja, u għanna l michael wifts player tajjeb. Iġviri, jek daw kolla, iġviri, l-eżempji bħalom ah. użżar li tillajn ikunu kapaċi li jilgħu l-sfida, jihorġu ikunu player full-time. Ma jemluħiċ. The truth of the matter is illi jahzbuħ. Għabel ma jitilgħu min xol taħħom, min professjoni taħħom, u jmorru? jilabu, jaċċettaw li jikunu professionals fil lig li mux professionali u f-sistema li miex, miex sostenibli. Il-klabs ma' nomx inkam, il-klabs il-gate money u għafqi, television rights u għafqi. Il-television rights u u stennijat Il-television Aħna minna proġett l-MFA. Bidej erba snini, għanna proġett ta' xar snin. Miex fil, we are four years down the line. So, ok? Għadna grup ta' tfal. Talented, talented, talent stana ta' year of birth 97 u 98. U għadna l-pjantana u għalli daw t-fall, jek nibżaw għal-jom, nġibu għom mill iskola jiġu ta' għali, jiklu għemmek, jamlu l-homework, għandhom sport psychologist. Isom, daw isom, fall professjonali, imma għadhom zaħx, right? U l-ideja kienet li wara 10 snin, għara 10 snin, daw t-fall n għom fi stat, illi klabs barranin li scout jawom u ġibnilom scouts mm -hmm. u ħadna parti f-sissa daw t-fall xi 49 international matches. Dinja unheard of seksar, sem, ax, barra, uh -huh. li t-fall għadom segżar u diġa ħadu sem għax nebatu għom barra, nġibu l scouts barra biex jarawom so. u tellajna in the past three years, 26 t mm -hmm. marru trials ma klabs ħafna ġow l it doesn't always work, u xie t-naċ minnum u fruti kontrat professjonali at the age of 16-17. Mm -hmm. Kinem min accetta u tela u kinem min ma accettax. Miex jkun it Kikuj kun t-tifeltijak. Kikuj kun t-tifeltijak, għax kullħat jgħajn saċandom jgħamlu l-oħrajn, ma kikuj kun t-tifeltijak ta' 16 sena, bat id-deċidi jint. Let's go. Right? -ah Let's go. Pero dawk li tela u koll, għaraftit ġawlura. Sabu diffiċli li ħafna, sabu diffiċli li ħafna. Se kolli dak il-parentizi dik tal-formazzjoni tal-professjonisti, pero għabil maħan nisbitċaw din il-parti tal-program, irħindur bil-fors lejn dak li li nistan pala aħbar xokkanti li ħarġet dwar il-partita kontra Lituania u s-saxta tal-maċċfiċsin li dejjem nisimaw fuq dawn l-affarijiet, nistaw nerġaw n-esperjenzaw xaħġa ta' tipo Norveġja kontra Malta, per eżempju. Aħna fl-istat, fejn aħna tlabna, l-ħagġa saret xaħġa li Kemeli Kamili, President Kamili fil-futbol, għatma rajta, l smajta. 10 minuti qabel maħarġu t-timijiet, il-kommissarju, il-match commissioner, il-delegati kun, il li hoħsib bażikament l-organization tal-loma li kun imqabat mil-FIFA, daħal fi dressing room sta' zowċ timijiet u rralom statement. Raħ bl-Inglis, U um, għallom, isma, għet uh, ninformakom bis il-li mill warning system li għanna, mm -hmm. din il-loba ġit flag mm -hmm. pala għet mm -hmm. jajdol minn qabel il-li mm -hmm. kienem irregular betting. Għaxu dan u ma jajlekx, ma stage kun ma jajsax jajlek, kien xejm irregular betting. Għal fuq din loba għet ġejt informat mill-FIFA biex lajdilkom li ir irregular betting. l ħarġa jina meta smajt b'dal-incidenta xina ma konċi l-Lituania irrabjajt ħafna, xina fl-opinjoni tijaj mandek qatt u qatt titħol fi dressing rooms 10 good. minuti meta l-players qegħdin lesti biex joħorġu ffukati u toħroġ bi statement, allura tlabt rapport minn tlabt rapport kemm il-wefa u kemm il-FIFA, ir-rapport il tal-wefa diġaġi. Il-UEFA u al l-FIFA għall-informazzjoni tiegħek u li tkun taf għandhom żewġ kumpaniji differenti li u il-logħob. Allora... Dill-instruction mill-FIFA ħarġet, il-wefa batulna il-rapport diġa, u jina meta il-press conference uh, rajt uh -huh. l-evaluazzjoni illi skont il-kumpanija illi li evaljaw il-lobit imqabda mill-wefa għaltinna il-betting kien assolutament irregolari, uh -huh. baqa sejjer irregolari sal-axħar uh -huh. anke sa' 20 minutes għabel il-loba meta meta l score kien għadu xej bxej, u baqa int l-op, ħafna, ħafna l-op fuq l score li jisbitċat nej bxej. Ġfir, as far as they are concerned, u ma semmi l huwa, il-betting għu regolari, ma dik mux l-official, dik għaxina mil-FIFA li t rapport mil-FIFA, għadu ma wasalx. Għaxir t-insaqsi fuq lima ma kriteri, tasal li t-tħol fi dressing room, u ta'mel statement bħal da, ħaġa li ma ġrat. Iva le allura, f'din i ċirkostanza se tinfetaħ investigazzjoni mill-MFA fuq din il-partita u hekk kemm xi suspettati li jista' jiġu sospiżi immedjatament. Assolutament. let's check the facts l-ewwel. Ħan rapporti l-ek Għan istennu il rapporti ma rridux dawn l-affarijiet huma serjissimi. specialment meta jiġu qed l-evidenza, assolutament li niftu investigazzjoni fuqa, għaxin kalla jkun nuqqas min responsabilta tana u mid dover tana. Nomin darman indema grazi tal ħinti tijak fadan naftit ħin rritin daħħal kwestjoni importanti għafna l dak li konċerna ħaltarxin u l pageant Group temmek.